Żblok sinifikanti fl-investigazzjonijiet b'rabta mal-mewta traġika ta' Miriam Pace li nqatlet fit-2 ta' Marzu wara li spiċċat intradmet taħt it-terapin ta' residenza tagħha stess fil-Ħamrun. Meta bdiet il-kumpilazzjoni tal-evidenza quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud, pulizija spjegat li tkellmet ma' ħaddiem fil-post fejn kien qed isir xogħol ta' skavar bis-swit residenza ta' Pace u fix-xhieda tiegħu stqarr illi jixtieq jgħid il-verità kollha dwar dan il-każ bil-patt u kundizzjoni illi jkun protett. Fil-qorti, il-pulizija spjegaw x'qalilhom dan il-ħaddiem u fisser kif fil-ġurnata ta' 2 ta' Marzu twaħħal musmar ma' makkinarju sabiex jitkisser xi ġebel taħt ir-residenza wara ftit intużat ukoll gaffa b'martell. Dan kollu seħħ ftit qabel ma ċeda l-bini. Ix-xut allega wkoll li wieħed mill-4 persuni akkużati bil-qtil ta' Miriam Pace, Nicholas Spiteri, qallu sabiex iżomm ħalqu magħluq għax inkella kien ser jidħol fi problemi kbar. Apparti Spiteri, tiġu akkużati wkoll il-perit Anthony Mangione, il-perit Roderick Camilleri u Ludwig Demek. Huma qed jiġu mixlija li b'nuqqas ta' ħsieb u traskuraġni ikkaġunaw il-mewt ta' Miriam Pace u li kkaġunaw ħsara fuq proprjetà privata fost akkużi oħra.